inselmilkom. Illum l-erba l-ewwel ta' Ġunju, l-ewwel jum tax-xahar u festa ta' San Ġustinu. Nilqakom għal qudiesa r-Rużarju mmexxija minn Patri Joe Vassallo, Dominikan, li din is-sena tifakkar id-29 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-San Ġustinu Martri. Il-ħżiena għaluli ħrejjef li mhumiex skont il-liġi tiegħek. Iżda jien tkellimt fuq l-ordnijiet tiegħek u din islaten bla mistħija. Ninsabu wkoll bħalissa fin-novena ta' Pentekoste, l-Ispiritu Santu niċċelebraw nhar il-Ħadd l-inżul tiegħu fuq l-Apostli fuq il-Knisja kollha, anke fuq Marija. Għalhekk ħuti nitolbu maħfra lil mulej taħtijiet tagħna biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt l-milijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħedna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, inti jogħġbok li l-Martri San Ġustinu jilqabluha tas-salib u b'mod tal-għaġeb u rejtu il-liħ kbir li hemm fil-li narfu l-Ġesu Kristu. Bit-talb tiegħu għatina li nbedu minna kull talim qarrieq ħalli nitwettqu dejjem iżjed fil-fidi. Bibna Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispiritu Santu għamilkom assisa tagħha biex tiru l-Knisja ta' Alla li hu kiseb demmu stess. Jien naf li wara li nitlaq jien jidħlu fostkom il-pub qalila li l-merħla ma jaħfruhilix u minn fostkom stess qed iqumu xi wħud li jgħalmu dak li hu kontra s-sewwa bil-ħsieb li jdawru d-dixxipli għal warahom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għal 3 snin sħaħ lejl u nhar qatt ma waqaft inwissi bid-dmugħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom f'idejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu. Dik il-kelma li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma kkonsagrati lilu. Fidda, deb u l-biss ta' ħaddieħor qatt ma xtaqthom, intom stess tafu li kienu dawn idejja li ħadmu għal-ħtiġijiet tiegħi u ta' sħabi. F'kollox urejtkom li b'xogħol jibes bħal dan tagħna għandna neħdu ħsieb ngħinu lil min hu fil-bżonn. Waqt li niftakru fi kliem il-mulej Ġesu li qal: min jagħti u aktar ħini minn min jieħu. Kif temm jgħid dan, niżel arkub teħ jitlob magħhom il-koll. Imbagħad infexxew il-koll f'bikja kbira u bdew janqu lil Pawlu u jbusuh. L-aktar li ħassew
għax qalilhom li qatt aktar ma kienu se jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wasluh sal-ġifen. Il-kelma tal-mulej. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Ibgħat o Alla il-qawwa tiegħek. Wettaq o Alla dik il-qawwa li ħaddim talina lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalemm għalik slaten iġibu lotjiet. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla, faħru bid-daq lil Sidi l-Mulej, lil dak li jirkeb fuq ismewwiet ta' dejjem. Arawh, se jsemma leħnu, leħen qawwi, għarfu l-qawwa ta' Alla. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Fuq Iżrael il-kobor tiegħu, f'ismewwiet il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu, u Alla ta' Iżrael li jagħti qawwa u ħila lill-poplu tiegħu. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Il-kelma tiegħek mulej, il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu refajneħ lejn is-sema talab u qal: Missier qaddis ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm dont magħhom jinħarishom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni. U jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef li f'bin it-telfin biex isseħħ l-iskrittura. Imma issa jien ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sieħ tiegħi. Jiena tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja bagħtithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jiena m'iniex tad-dinja. Ma nitolbokx twarrabhom mid-dinja, ma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jien m'iniex tad-dinja. Għaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek il-verità. Kif int batli fid-dinja, hekk jien batlilhom fid-dinja. U jiena mħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu maqaddsin permezz tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-tagħlim tal-Vanġelu nitnazfu minn ħtijietna. Eżis ħuti għadna kemm rajna silta mill-Evanġelju skont San Ġwan, kapitlu 17. U propju din is-silta kif tafu, kif ġa semmet fil-bidu, ninsabu propju fil-novela tal-Pentekoste tal-Lejt il-50. U l-Kisa propju ittina dan il-qari biex tgħidilna propju Ġesu x'kien qed jgħid u fuq x'kien qed jirreferi meta jitkellem fuq l-Ispiritu Santu. U jitkellem anki fuq il-għaqda, fuq l-unità ta' dawk li jemmnu fih. Missier jgħidu lill-Alla ħarishom f'isem tiegħek l-isem li tajtni int. U jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef li f'bin it-telfin biex isseħħ l-Iskrittura. U issa jiena ġej għandek. Għalhekk qed ilkom huwa diskors ta' Ġesu li qed iħejji propju l-Apostli għal Pentekoste. Il-ġrajja kbira li kellha sseħħ meta jinżel fuqhom l-Ispiritu Santu u jimlihom bil-qawwa tiegħu. Din kienet propju esperjenza kbira li kienu jgħaddu l-Apostli minnha. U anke kienu ngħaddu minnha aħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Dan l-istess Spiritu Santu li jiġi fina u li jdawwalna u li jagħtina l-qawwa biex aħna ngħixu propju fil-preżenza ta' Ġesu Kristu, biex aħna ngħixu fil-qawmin tiegħu. Jien tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja bagħtithom
għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jiena m'iniex tad-dinja. Ara ħuti. Qed jitkellem hawnhekk Ġesu fuq dawk kollha li anki kellhom jemmnu fih. Ma jitolbokx twarabhom mid-dinja, ma jitħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja, bħalma jiena m'iniex tad-dinja. Għaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek il-verità. Kif int bagħti li fid-dinja, hekk jien bagħti lilhom fid-dinja. U jiena minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu mqaddsin permezz tal-verità. Però fil-bidu qrajna sentenza importanti. Missier qaddis ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Hija esperjenza tal-apostli li jagħmlu ma' Ġesu tul dawk it-3 snin li għexu miegħu, imma li issa Ġesu se jibgħathom bekk isiru apostli għax huma l-mibgħutin ta' Ġesu. U għalhekk importanti ħuti li nitolbu anki aħna biex aħna fil-ħajja tagħna narfu illi verament aħna din is-seħħ. Qed infakru llum ukoll San Ġustinu, marri tal-Knisja ewlenija. Il-interessanti dan għandu ħajja sabiħa ħafna. Ma tantx nistgħu nitlu fiha din illum. Ma importanti jekk li nifhmu l-menu li kien martri. Xiġifieri martri, jiġifieri kien xut ta' Ġesu Kristu. Li jgħix ħajja tiegħu li spiċċa propju martri li ta' ħajtu għal Ġesu Kristu. U anki jienu intom, nridu nagħtu ħajjitna għal Ġesu Kristu bil-mod kif aħna ngħixu fil-ħajja tagħna. Aħna nagħmlu tifkira llum ta' San Ġustinu, nfarru flimkien lill-Alla l-Missier li ħalaq kollox bibnu Sidna Ġesu Kristu li fdina fl-Ispiritu Santu li qaddisna. Iqafmu lej mal-Knisja tiegħek jew ix-xandar il-bnedmin kollha l-verità li biex jagħti x-xhieda tagħha ibnek Ġesu ġie fid-dinja. Ismana? Nitolbok mulej. Miegħed minn fost il-poplu tiegħek kull talim qarriqi u kull fehma ma taqbix mal-Evanġelu ta' Kristu biex jitwettaq dejjem aktar fil-fidi. Ismana? Nitolbok mulej. Daw allura f'kolla ta' dinja u b'qalb sinċira qegħdin ifittxu l-verità ħalli bħal San Ġustinu jaslu biex isibuha fit-twemmin nisrani. Ismana nitolbok mulej. Kebbes fi qlubna mħabba l-verità u għejna biex nħadmuha qalbna kollha ħalli fost it-taqlib kol ta' dinja tal-lum l-lumna jkunu fis-sod fik. Għana nitolbok mulej. Fiskiet nagħmlu talba personali tagħna. Kulħadd jagħmel it-talba tiegħu. Anki għal dawk issa qed iseguna permezz ta' mezzi ta' komunikazzjoni, nitolbu allura għall-morda u għall-anzjani u dak jduru bihom fl-isptarijiet fid-djar tagħna, dak qed jaqtaw qalbhom il-ħajja, dak itilfu triq, wara li jinsabu ndannati. Nitolbu għal dawk li għaddejjin anke mument ta' depressjoni u ansjetà. Nitolbu għal dawk kollha li mulej fakarna fihom bħalissa. F'dak qed jiċċelebraw illum xi birthday u xi anniversarju ta' żwieġ tagħhom, jew tal-ordinazzjoni, u dawk li mulej fakarna fihom bħalissa. Inrodu lek ħajr mulej għadok kota imana għalina li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Jitolbu ħuti biex sagrifiċċju tiegħu tagħkom jkun lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju u t-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina l-grazzja mulej li niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri li San Ġustinu ddefenda biqlubija tal-aġeb bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Hekk sewwew xieraq. Niżuħar il-mulej Alla tagħna. Sewa xira ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tepu ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien nroddu lek ħajr. Għaliex San Ġustinu ħal-martiju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fil-qawwa tagħha sewa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jexed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk li kien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifhom faħruh fuq l-art u bla qiegħda ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex inraħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam taħt id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Tiegħi. Ukoll wara li klaħ l-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddu lek ħajr, xaxbok tilqana għan quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Sant jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nedu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mela mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek memri mejtin tal-familji tagħna, raba, ħbieb, benefatturi tagħna. Jogħġbok isseħħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija, bitu fibnek u bħal ibnek, ekkol fibnek u bħal ibnek ixu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li radu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija Montana, mar-Raġel Ġustaħħa San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Dominku mis-sina u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mibidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, affrinna d-dubietna, ma naghfru li nuħati għalina,
ما تدخلنيش في التجريب زهلسنا من داني اهلسنا طلبوك مولاي من كل داني اعطينا في الطيب ونعطيك الباċi في زماننا biex ikunu kif dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw l-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, ġi tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi li Ġesu mulej jkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xusin. Ġesu Kristu jkun jissaw lilna għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla neħħi l-nubiet tad-dinja mulej Ġesu Kristu minn għal. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan il-ħaruf talla, da dak li neħħi d-nubiet ta' dini, għan dawk ma mistidna dillika tal-ħaruf. Mulej ma jistħollix tidħol taħt is-safti, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tmajtna bl-ikel tas-sema fi ċkontan nitolbuk mulej biex fuq it-twissijiet tal-Mart fi San Ġustinu qatt ma nonsu nordilek ħajr għad-don li jogħġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Amen. U l-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben
u l-Ispiritu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nraddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-btana ħlesejna u qafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti jomna, għalik isma' tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun iben bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-dubitna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment li dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru ta' glorja. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek perché inti fossi nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek perché inti fossi nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek perché inti fossi nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek perché inti fossi nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek perché inti fossi nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek perché inti fossi nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek perché inti fossi nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek perché inti fossi nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek perché inti fossi nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek perché inti fossi nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti jomna, għalik isma' tal-btana, Ġesu twilet għalina li tikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħlisna minna tal-infern,
u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja u tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawijiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema ilha fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, u jina inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu tuleta lina li tikuni bentijek bħanna. O Ġesu tijek frinna d-dubitna, l-isla minnata l-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħlina tiegħek. It-tielet misteru ta' glorja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawijiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema ilha fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmija, kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, u jina inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu tuleta lina li tikuni bentijek bħanna. U Ġesu tijek frinna dubitna l-ista minn-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħlina tiegħek.
Ir-raba misteru ta' glorja ta' Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnati ikun li tritejn kif is-semejda fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kienti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima lina inti omna li kismat tal-btan, Ġesu tulet għalina li tikuni bentija bħanna. O Ġesu tija frinna nubitna, lista minna tal-infern, u l-ġenna l-erbiħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw il-ħames u l-aħħar misteru ta' glorja ta' Sidna Marija ġin inkoronata Reġina mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritejn kif is-semejda fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kienti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiber inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru l-Libenu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima u jina inti omna li kismat tal-btan Ġesu tulet għalina li tikuni bentija bħanna. O Ġesu tija jaffrinna nubitna lista minn nar tal-infern.
u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultan, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana. Slima lik illek li ngħidu għaliex aħna nturufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfu f'dan l-ewwieq ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu flottin bilek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija ħelwa u Verġini Marija. Għall-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semejda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom ma' mulej il-mistrieħ ta' dejjem, daw ta' dejjem jiddililhom, jisru fil-paċi. Amen. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missiera eternalla. Ħenna lina. Ibnalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddis Alla. Ħenna lina. Trinità għaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlab għalina. Mqazza Alla. Itlab għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlab għalina. Om ta' Kristu. Itlab għalina. Om tal-Knisja. Itlab għalina. Om tal-ħnina. Itlab għalina. Om tal-grazzja Alla. Itlab għalina. Om muxebba. Itlab għalina. Om bla teba. Itlab għalina. Om nittama. Itlab għalina. Om li żjed safja. Itlab għalina. Om li żjed nadifa. Itlab għalina. Om muxebba. Itlab għalina. Om bla teba. Itlab għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlab għalina. Om tal-aġeb. Itlab għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlab għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlab għalina. Om ta' min salvana. Itlab għalina. Xebba kollu qaqal. Itlab għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlab għalina. Xebba li tissoq kull fuħrija. Itlab għalina. Xebba kollok seta. Itlab għalina. Xebba kollok ħnina. Itlab għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlab għalina. Mera ta' qdusija. Itlab għalina. Tron tal-erf. Itlab għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlab għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlab għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlab għalina. Amara ta' kull tiba. Itlab għalina. Warda mistika. Itlab għalina. Torri ta' Davi. Itlab għalina. Torri ta' lavori. Itlab għalina. Dar ta' der. Itlab għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlab għalina. Bib ta' sema. Itlab għalina. Kewba ta' filodu. Itlab għalina. Saħħa tal-morda. Itlab għalina. Kien tal-midinbin. Itlab għalina. Faraġ tal-migranti. Itlab għalina. Faraġ tal-mniktin. Itlab għalina. Għajna tal-insara. Itlab għalina. Sultana tal-anġi. Itlab għalina. Sultana tal-patriarki. Itlab għalina. Sultana tal-profeti. Itlab għalina. Sultana tal-apostli. Itlab għalina. Sultana tal-martri. Itlab għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlab għalina. Sultana tal-verġini. Itlab għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlab għalina. Sultana mnixta mingħajr l-ewwel teba. Itlab għalina. Sultana mtella s-sema. Itlab għalina. Sultana tal-Użarju mqaddes. Itlab għalina. Sultana tal-familja. Itlab għalina. Sultana tal-paċi. Itlab għalina. Ħaruftali li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftali li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftali li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlop għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddejja tiegħek bolejala nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u b'interċessjoni tal-imqazza glorjuża dejjem Verġini Marija neħilsu mid-dwejja ta' issa u nkunu ngawdu ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, itolgħalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu wara nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa s-siltija tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti żina l-oħra jġerrew fid-dinja għat-terfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, Slimarik, ħaris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li l-libnu fik Marija qadet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwim bħala raġel adult. Mqaddir Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja għallanna grazza l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocku, Itlob San għalina. Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob Beato għalina. Nazzo Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisi protettori tagħna, itolbu l-Alla għalina. U għalla li dan istagrament tal-ħagġeb, ħalletinna tiffiet tal-passjoni tijek. Għatina nitolbuk inqimu l-misteru tal-ġisam u d-dem tijek, u li li nħossu fina bla jeda, dak li repetinna l-fidwa tijek. Inti teħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Birek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem. Birek l-isem ta' Ġesu. Birek għal-qalb imqazza tiegħu. Birek id-dem għażiż tiegħu. Birek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar. Birek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Birek għal-bira mqazza Marija Umm Alla. Birek Ġesu Kristu fis-Santismu Sagrament tal-Altar. Birek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Birek għal-bira Umm Alla Marija Santissima. Birek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Birek jitlugu l-istaħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġini u Om. Birek San Giuseppe, Arus Klassismu tagħha. Birek Alla Flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.